anki jekk l-apostli mixjin ma' Ġesu, iżda qalbhom u moħħhom jinsabu l-bogħod minnu. U proprio għax jinsabu l-bogħod minnu ma jafux kif jitolbu. Jitolbuh biex joqogħdu fuq naħa tal-lemin u tax-xelluk fil-glorja tiegħu. Glorja ta' Ġesu li kienu għadhom anqas biss x'hemmhewx itfisser eżatt. Huma maġinaw li ser kollhom posthom fuq naħa tal-lemin ta' tron tiegħu hekk kif hu kellu jqaċċa tras ir-Rumani u jidħol u jaħmaru fil-palazz. Iżda l-glorja ta' Ġesu hija ferm differenti. U d-dixxiplu ta' Ġesu jrid jipponta biex ikun qrib tiegħu iżda fuq naħa tal-lemin u tax-xelluk tas-salib tiegħu. Iva, aħna msejħa biex inkunu kbar u tal-ewwel. Iżda dan kif qed jgħid Ġesu billi nkunu għaddejja u l-sira ta' kulħadd. Mela mhux ma' dawk li huma tal-qalba, iżda ma' kulħadd mingħajr distinzjoni. Għaddejja għax Alla huwa l-għaddej il-kbir. U l-sira għax Kristu sar l-sir tagħna l-koll fil-mument li ħajtu ma żammix għalih iżda ta' li l-kull wieħed u waħda minna. Danu li jagħmel mid-dixxiplu ta' Ġesu bniedem kbir li jixraqlu tassew li joqgħod fuq in-naħa tal-lemin tiegħu.